Mill-2016 sa Novembru ta' din is-sena, il-professjonisti fl-emerġenza tat-tfal raw kważi 80,000 tifel u tifla. ċifri li kiseb One News fix-xahar li jimmarka 4 snin mill-ftuħ ta' dan id-dipartiment juru kif in-numru ta' każijiet żdied minn sena l-oħra. Fil-waqt li fl-2016 kien hemm ftit aktar minn 18,000 tifel u tifla li daħlu fl-emerġenza tat-tfal, is-sena l-oħra dawn telgħu għal aktar minn 20,800 u din is-sena l-ammont mistenni jaqbes il-21,000. Il-pazjenti żdiedu għaliex anki s-servizzi żdiedu. Fil-fatt, id-Deputy Charge Nurse Maria Antoinette De Bono spjegat li l-bżonn għall-emerġenza tat-tfal kien ilu jinħass u fl-aħħar snin sar ħafna ġid, speċjalment mal-ġenituri li għandhom ambjent aktar kulurit, kalm u seren biex jifhmu kif l-aħjar jieħdu ħsieb lil uliedhom. Fi żmien tal-2015 konna naraw pazjenti li rigwardjaw biss li jikopraw mediċina. 2016 ftaħna aktar servizzi fejn naraw pazjenti fuq li għandhom x'jaqsmu ma' surgery u orthopedics u daħħalna anka il-CAPES li huwa jirrigwardja l-saħħa mentali. Maria Antoinette ilha 16-il sena taħdem l-emerġenza u bdiet fl-emerġenza tat-tfal mindu fetħet. F'dawn is-snin kollha ta' esperjenza, illum titkellem bit-tbissima dwar każ li missilha qalba aktar minn oħrajn. Kelli każ fejn kelli tifla, kellha around 2-3 years, kienet involuta f'accident u aħna ħsibna li ovvjament dit-tifla ħatħallina. Nirringrazzja l-Mulej, dit-tifla war li ġifieri sarilha kollu kien hemm neċessarju, ġiet admitted, żammewa, ITU u li kellha bżonn u ħadd pjaċir li l-parents reġgħu żaruna u wara li dit-tifla batwa lura d-dar. U dik hija ferħa li inti tajt ejja at least fa' speċi ta' x-xogħol li sar anke l-ġenituri japprezzawh u t-tifla taraħħa li differenti taraħħa aħjar. Maria Antoinette spjegat li bħal fl-emerġenza tal-kbar jaħdmu b'sistema skont l-urġenza tal-każ. Qalet li kull pazjent jieħu ħin differenti u appellat għal kooperazzjoni. Kooperazzjoni, kulħadd irid jipprova jifhem, kulħadd jara tiegħu wkoll, it-tifel tiegħek iktar għar minn tiegħek, inti ma tkunx taf x'għandu l-pazjent ieħor. Aħna nippruvaw nimxu kemm jista' jkun mal-guidelines u l-protokolli li għandna bħala emerġenza ta' tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.